Ninsab sodisfatt ħafna, kważi laqqas nista' nemmen hija kienet ħolma dina għalija kif żvolġew l-affarijiet. Ovvjament ix-xewqa tiegħi dejjem kienet li jiena nservi lin-nies u naħseb li tkun deputat fil-Parlament ittik opportunità iktar li tkun iktar influenti u iktar effettiv anke biex nara li verament ngħin il-ħaddieħor. Fl-aħħar mill-aħħar dan huwa siġġu ta' responsabilità kbira, però hija xi ħaġa li f'ħajti naħseb jiena hija parti minni li nara x'nagħmel biex dejjem nagħti input tiegħi fis-soċjetà. U naħseb jiena wkoll ma jonqos li jiena hija deputat nirrappreżenta sal-Partit Laburista hija xi ħaġa sabiħa ħafna u minn hawn nirringrazzja il dawk il-Laburisti kollha li snin ilu meta għamilt il-pass tiegħi fil-Moviment Laburista fetħu l-bibien, fetħu jdejhom u li jaċċettawni. U jiena minn hawnhekk inwedhom li l-fiduċja tagħhom jiena ħansarfa f'ħafna xogħol. L-iktar importanti li tkun effettiv dak li tagħmel, tibqa' saqajk mal-art, ma tarax kuluri, aħna partit li naħdmu biex inżommu l-għaqda f'pajjiżna. L-importanti li kulħadd ikun maqut, m'hemmx distinzjoni ta' xejn, nibqgħu naħdmu ħanġibu riżultati għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-poplu Malti u Għawċi igawdi bix-xogħol sejbja tagħna.